Light It Up Blue. Din hija inizjattiva dinjija li f'Malta l-ambaxxatriċi tagħha hija l-Fondazzjoni Marigold. Fl-Università ta' Malta inxtel id-dawl blu bħala turja ta' messaġġ qawwi favur l-għarfien dwar l-awtiżmu, hekk kif din il-kampanja bid-dawl blu hija assoċjata ferm mal-awtiżmu. Preżenti għal dan kollu kien hemm iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, li qabel ma nxtel id-dawl blu tkellmet kif sa ftit ta' snin ilu l-awtiżmu kien għadu bħala tabu. Saħqet li llum il-Fondazzjoni Marigold, kollettivament ma' qdiet oħra, tellet l-isfidi tal-awtiżmu fuq l-aġenda tal-pajjiż u għalhekk jeżistu liġijiet dwar dan. Hija faħret il-Kunsill Studenti Universitarji li f'ħidma mal-Fondazzjoni li tmexxi se jkun qed isir restawr ta' kamra għall-kwiet u s-serenità tal-istudenti. F'dan il-kuntest, Mart il-Prim Ministru qalet li llum l-Università qed issir aktar aċċessibbli għal dawk bl-awtiżmu u tieħu gost tara studenti bl-awtiżmu jattendu u jistudjaw fl-Università ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.